Wara li nhar il-ħadd li għadda l-Knisja fakritna fil-Mamudija ta' Ġesu u anke fil-Mamudija tagħna, u anke wara li smajna l-Papa Franġisku l-ġimgħa l-oħra jħeġġiġna biex infittxu d-data li fiha konna mgħammdin, illum għandna quddiemna lil Ġwan il-Battista bħala bniedem li ma ġiex biss biex jammet lil Ġesu imma biex ikun ta' xhieda tiegħu. Xhieda li stqarret lil Ġesu kien tassew Alla. Bħala nsara jiena u int imsejħin ukoll biex inkunu xhieda ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Huwa sabiħu faċli li jinna tixxieda ta' Ġesù nhar taħat fil-Knisja. Iżda kemm huwa aktar diffiċli li jiena nkun dixxiplu tiegħu fuq il-post tax-xogħol, fil-familja, fid-divertiment tiegħi. Aħna nsara 24 siegħa kuljum u mhux biss f'mumenti ta' talb. Ix-xhieda tagħna tittoħroġ awtomatikament. Iżda biex inkun nista' nsir din ix-xhieda, irrid bħal Ġwanni niltaqa' miegħu, nagħmel l-esperjenza tiegħu. Irrid infittex li nfittxu fis-sagramenti. Fil-kelma tiegħu u fit-talb. L-aġġa tal-ħajja hija tjaffetwa lil kulħadd, iżda nemmen li jekk b'ħajti nqatta' ħin mal-mulej kuljum inkun differenti, ninbidel. Jekk verament nemmen u rrid dan, iva nagħmel minn kollox biex insib ċans għalih. Waħda mill-mart li naħseb li aħna l-insara nistgħu nimirdu biha hija li nieħdu kollox for granted. Ejjew ma nieħdux lil-Alla nnifsu for granted. Ejjew nfittxu u nkabru fina x-xewqa li nsibuh u li nħobbuh. Li nkunu xhieda għalih bħal Ġwanni, forsi mhux bil-kliem jew mhux b'dan biss, iżda bl-emil, bil-karità, bil-ħlewwa, bil-ġenerożità, bis-sensittività li nħaddieħor, bil-ħbiberija fuq kollox bl-imħabba. Nawguralek li f'ħajtek tkun dixxiplu tal-mulej.